Qarri mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, Samwel kien mimdud fit-tempju tal-mulej fejn kien hemm l-arka ta' Alla. Il-mulej sejjaħ Samwel u dan wieġeb: Hawn jien, u mar jiġri għand Eli. hawn jien, Qallu: għalfejn sejjaħtli? ma sejjaħtlekx, wieġeb, erġa' mur imtet. U raġa' mar jorqod. U s-sok tal-mulej sejjaħ Samwel. U Samwel qam u mar għand Eli u qallu: Hawn jien, għalfejn sejjaħtli? ma sejjaħtlekx ibnu, wieġeb, erġa' mur orqod. Samwel kien għadu ma rafx il-mulej u anqas kienet għadha ma tarfitlu l-kelma tal-mulej. U s-sok tal-mulej sejjaħ Samwel għat-tielet darba u dan qam u mar għand Eli u qallu: Hawn jien, għalfejn sejjaħtli? U Eli fehem li l-mulej kien qiegħed issejjaħ iż-żagħżugħ u qal lil Samwel: mur orqod, jekk jerġa' jsejjaħlek wieġeb: tkellem mulej għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. U Samwel mar jorqod f'postu. U l-mulej ġie u waqaf ħdejh u sejjaħ bħal drabi oħra: Samwel, Samwel. U Samwel wieġeb: Tkellem, għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Samwel kiber u l-mulej kien miegħu u ma ħalla ebda kelma milli qal tmur fix-xejn. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Ittamajt b'tama qawwija fil-mulej u niżel ħdejja u sama l-għajta tiegħi. Edli fuq fommi għanja ġdida, għanja ta' tifħir lill-Alla tagħna. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Int ma titaxxaqx b'sagrifiċċji u offerti, imma widnejja inti ftaħtli. Ma tlabtnix vittmi tal-ħruq u tat-tpattija, imbagħad jien għedt: hawn jien ġej. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Fil-bidu tal-ktieb hemm miktub fuqi li nagħmel ir-rieda tiegħek. Alla tiegħi, dan joġobni, il-liġi tiegħek ġewwa qalbi. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Xandart il-ġustizzja f'ġema kbira, xuftejja ma żammejthomx mal-wuqa mulej, dan inti tafu. Hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rieda tiegħek. Qarri mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Korintin. Ħuti, il-ġisem mhux għaż-żina, iżda l-mulej, u l-mulej huwa l-ġisem. U Alla qajjem il-mulej u jqajjem lilna wkoll bil-qawwa tiegħu. Ma tafux li l-ġisma tagħkom huma membri ta' Kristu? Min jingħaqad mal-mulej u ruħu waħda miegħu. Aħarbu ż-żina, kull ġnub li wieħed jagħmel u l-barra minn ġismu, iżda min jagħmel iż-żina jkun qiegħed jidneb kontra ġismu stess. Jew ma tafux li ġisimkom hu tempju tal-Ispirtu Santu li jinsab jagħmar fikom, li għandkom minn Alla. Ma tafux li intom mintom xtaqom infuskom? Bilo li kontu mixtrija, mela għatu ġieħ lill-Alla permezz ta' ġisimkom. Alleluja, alleluja. Sibna l-Messija, il-grazzja u l-verità seħħu permezz tiegħu. Alleluja, alleluja. Qarri mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġwanni kien hemm ma' 2 mid-dixxipli tiegħu. Ħares lejn Ġesu li kien għaddej minn hemm u qal: Araw il-ħaruf ta' Alla. Iż-żewġ dixxipli semgħuh jgħid dan u marru wara Ġesu. Ġesu dar u rawhom mixjin warah u qalilhom: xi tridu? Iżda huma staqsewh: Rabbi, li tfisser Mgħallem, fejn toqgħod? u weġibhom: ejjew u taraw. U marru miegħu u raw fejn kien joqgħod, u dakinhar baqgħu miegħu. Kien ħabta tal-erba' ta' wara nofsinhar. Wieħed mit-tnejn li semgħu x'kien qal Ġwanni u marru wara Ġesu kien Indri u Xmun Pietru. L-ewwel ma għamel mar isib lil ħuħ Xmun u qallu: Sibna il-Messija, li tfisser Kristu, u ħadu għand Ġesu. Ġesu ħares leħ u qallu: inti Xmun bin Ġwanni, inti tissejjaħ Kefa jew Pietru. Dan hu t-tieni ħadd ta' żmien ta' matul is-sena. U llum nisimgħu dwar Samwel, tfajjel li kien jaqdi fit-tempju mal-qassis Eli. Lejla minnhom, Samwel derlu li kien sema lil Eli jgħajjatlu, imma ma kienx hu Eli intebaħ li Alla kien qed isejjaħ lil Samwel u qal lit-tifel biex lil Alla jwieġbu: tkellem għax il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Xi jfisser dan għalina? L-ewwel nett, Alla qed isejjaħ lil kull wieħed u waħda minna.
Jekk qed inħossu li Alla mhuwiex f'ħajjitna, aktarx huwa aħna li maħniex nagħtuh widen huwa preżenti fl-Ewkaristija, huwa preżenti f'persuni oħra f'ħajjitna. Nisimgħu l-ekko tiegħu fl-arti u fil-kodba u jinsab magħna fil-mumenti ta' ferħ u anke ta' niket ta' ħajjitna u dawn il-mumenti huma parti mill-pjan tiegħu. It-tieni, għal Alla li nisimgħu jfisser li niftakru li mhux aħna f'kontroll ta' ħajjitna, Alla tagħna l-libertà li nażlu, ħallina nażlu nisimgħuh jew le. U nażlu li nagħmlu kif jgħidu. Meta ma nisimgħux minn Alla u minflok nażlu li nagħmlu dak li rridu aħna, inkunu qed ngħidu jien nikmanda, jien Alla. Dan hu d-dnub li jaqlana mir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Iktar minn hekk, waqt li Alla jsejħilna biex inħobbu f'okkażjonijiet żgħar u jsejħilna wkoll biex nużaw ħajjitna kollha biex naqduh. Ħaġa bħal din tissejjaħ vokazzjoni. Il-mulej issejjaħ persuni differenti biex jaqduh b'modi differenti, issejjaħ xi wħud biex isiru saċerdoti, issejjaħ oħrajn biex ikunu tobba, jew artisti, jew ġenituri. Barra dan, nies differenti jisimgħu s-sejħa tiegħu b'modi differenti. Xi wħud jisimgħu leħen Alla bħal Samwel, waqt li oħrajn ikunu jitolbu u jħossu b'mod qawwi ġo qalbhom x'għandhom jagħmlu. Oħrajn jaraw is-sinjali ta' Alla jaħdmu fid-dinja. Fl-aħħar nett, Alla jsejħilna nagħmlu bidliet kbar. Ngħidu aħna fil-Vanġelu, Ġesu sejjaħ lil xmum, Sajjied, u ta' isem ġdid, Pietru, il-Blata, li fuqha kien se jibni l-Knisja, il-biża' jżommna milli ninbidlu. Iġalna rridu nibqgħu fis-sodda taħt il-kutri, Kristu qed isejħilna ma nibżgħux. Għax miegħu dejjem hemm it-tama li nistgħu ninbidlu għall-aħjar kull mument tal-ġurnata nistgħu nippruvaw mill-ġdid għax Alla għatmu se jwarrabna. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!